Il-preistorja unika ta' pajjiżna, bil-ħaġar ġigantesk li ħallewlna ċ-ċiviltajiet ta' qabilna, ma setax ma tixelx l-immaġinazzjoni tal-kittiba tagħna. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lejn arkeologi li taw għal kitba kreattiva u lejn kitba kreattiva li tistħarreġ li modi misterjuż ta' pajjiżna. Kemm l-arkeoloġija preistorika ta' pajjiżna kif ukoll il-sinna huma żewġ punti ta' referenza importanti ħafna fit-tiswir tal-identità tagħna, fit-tiswir tal-identità lokali. U għal daqstant huwa importanti ħafna li aħna bħala kritiċi nagħtu ħarsa kritika lejn il-kitbiet bil-Malti u kif il-kittiba Maltin inqedew bil-wirt preistoriku tagħna sabiex joħolqu stejjer u poeżiji marbuta mal-arkeoloġija ta' pajjiżna. Fost l-arkeologi bikrin kien hemm uħud li kienu wkoll kittieba. Fost dawn insibu l-Patri Manuel Magri li kien wieħed mill-ewwel membri tal-Kumitat tal-Mużew tal-Arkeoloġija illi meta dan beda u kien rispettat ħafna u kien ukoll tant li kien fdat b'wieħed mill-iktar skavi importanti fil-Gżejjer Maltin, dak tal-ipoġġew ta' Ħalsaflieni. Però apparti hekk, Dun Manuel Magri kien ġabar ukoll numru ta' ħrejjef u materjali ieħor folkloristiku mill-Gżejjer Maltin u mhux ġabarhom biss imma anke kitibhom. U permezz ta' hekk għandna numru ta' ħrejjef illi l-probabilità kienet li kieku kien jintilfu, li kieku ma kienx għalih. Kien wieħed mill-ewwel studji etnografiċi ta' dan it-tip illi saru fil-Gżejjer Maltin. Kien hemm ukoll Sir Temmi Żammit li kien direttur tal-mużewijiet, kien personaġġ importanti ħafna fl-arkeoloġija Maltija il għaliex minn barra l-iskava ħafna mis-siti arkeoloġiċi fil-Gżejjer Maltin, mħabba li kien tabib mediku, beda jdaħħal bil-mod il-metodu xjentifiku fl-arkeoloġija Maltija. Però barra minn dan, Temmi Żammit kien ukoll kittieb u pubblika sensiela ta' novelli qosra fil-kotba tiegħu. Temmi Żammit kien ukoll iżomm djarji tal-iskaf u f'dawn id-djarji wkoll kien jieħu notamenti interessanti anke dwar il-ħajja Maltija mill-aspett ta' kemm kienu jitħallsu pereżempju il-pagi tan-nies li kienu jgħinuh fl-iskavi arkeoloġiċi. Allura għandna informazzjoni wkoll interessanti minn dak l-aspett u ġieli kien jiġbor ukoll xi informazzjoni mingħand in-nies li kien jiltaqa' magħhom waqt l-iskavi. Fost oħrajn insibu diversi poeti li kitbu li jispiraw ruħhom mill-arkeoloġija ta' Malta. Fost oħrajn insibu lil Dunkarm, il-poeta nazzjonali, li kiteb poeżiji bħal il-Mużbieħ tal-Mużew jew fil-Mużew u kiteb ukoll poeżiji li huma ispirati mnebħa mill-katakombi u il-professur Anthony Bonanno infatti għamel taħdita fuq l-element tal-arkeoloġija fil-poeżiji ta' Dunkarm. Dunkarm ma kienx l-uniku poeta li tnebbaħ mill-arkeoloġija ta' pajjiżna. Infatti għandna kittiba oħra bħal George Pisani li f'poeżija partikolari jistħajjel sagrifiċċju uman fil-ġgantija ta' Għawdex. Tajjeb ngħidu li m'hemmx evidenza ta' sagrifiċċji umani fit-tempji tagħna, imma hawnhekk qegħdin naraw il-libertà kreattiva tal-kittiba li jinqedew b'dak li insibu madwarna sabiex joħolqu dinja immaġinattiva għalihom. Minn barra l-kittiba romantiċi għandna wkoll kittiba kontemporanji li jitnebħu mill-arkeoloġija ta' pajjiżna bħal Norbert Buġeja pereżempju li għandu poeżija jisimha Imnight Dra Blues, kif ukoll Marlene Saliba li għandha antoloġija sħiħa li hija mnebħa mill-arkeoloġija ta' pajjiżna li jisimha Ix-xbijat tal-Antenati. Insibu wkoll bosta romanzi u xogħlijiet oħra ta' proża li jitnebħu mill-arkeoloġija tagħna. Fost l-oħrajn għandna Imħabba u mibeda ta' Giuseppe Bonici li jistħajjel din il-ġrajja ta' żmien il-Feniċi kif jiddiskrivija huwa stess kif isseħħ fost l-oħrajn f'postijiet bħal tas-Silġ. Għandna wkoll kittiba bħal Kilin li f'rumanz bħal Tinsiex Publius Tinsiex jistħajjel lil Malta fi żmien ir-Rumani u jibni ġrajja madwar dak kollu li kien iseħħ fi żmien ir-Rumani.
Barra minn hekk għandna wkoll kittieba li nqdew bil-wirt arkeoloġiku tagħna sabiex jistħajlu iktar, sabiex ikunu iktar immaġinattivi u jibnu dinjiet ta' fantażija madwar dan il-wirt. Pereżempju, John Bonello fit-triloġija tal-Allat jistħajjel li t-tempji bħal imnajdra u ħaġar qim imma wkoll tempji oħra li huma inqas magħrufa bħal tal-qadi iservu bħala portals għal dinjiet oħra l-univers parallel għal tagħna. Kittib ieħor li jinqeda bil-wirt arkeoloġiku tagħna huwa Kilin illi fir-Rumanz l-Afrit jagħti ħarsa lejn riti sataniċi illi kienu jittellaw fi żmien il-kavallieri ġewwa ħaġar qim. Naħseb illi bħala pajjiż għandna nirrikonoxxu iktar is-sem tal-arkeoloġija fil-letteratura tagħna u nħarsu iktar b'mod kritiku lejn dan il-qasam minħabba li huwa qasam illi lilna tagħna identità bħalma tatna wara kollox il-lingwa Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.